li l-ewwel wieħed titkellem dwar il-koerenza, kemm aħna koerenti. Aħna kollha kemm aħna edukaturi kattolċi. Kollha kemm aħna. Imma kemm jien kattolku jien l-isqof, kemm jien kattolku. Il-Vanġelu tal-lum jisfidani biex nistaqsi li l-nifsi fuq il-koerenza tiegħi. Kemm hemm bot, kemm hemm differenza bejn dak li ngħid u impaċpaċ u tafu kemm ngħid u kemm impaċpaċ u dak li jien fil-fatt. Jew aħjar dak li hemm ġo qalbi u li forsi ħadd ma jaf bih. U dak li l-kelma tal-la tgħid li qed tgħidu lilkom il-lejla dal-għodu, il-lejla x'nofsinhar għadda. Kemm aħna koerenti. Kemm aħna koerenti pereżempju, kemm jien koerenti. Pereżempju mal-Vanġelu jien l-isqof intom li intom edukaturi fi skola kattolika, kemm jien koerenti mal-Vanġelu fejn jidħlu pereżempju relazzjonijiet ta' bejnietna, l-maħfra pereżempju. Kemm jien koerenti pereżempju fejn jidħlu fejn tidħol pereżempju id-diskors fuq xulxejn, kemm jien koerenti. Kif nitkellem fuq seħibtej, teacher, fuq sieħbi LSC, fuq dik li ieħor jew l-oħra li jgħinu fl-iskola b'xi mod. Kemm jien koerenti, kemm aħna koerenti. Maħniex koerenti. Hekk jew le, maħniex koerenti. Imma meta ngħid jien m'iniex koerenti, dak il-ħin jien koerenti. Meta ngħid jien il-bogħod mill-Vanġelu dak il-ħin jien koerenti. U dak il-ħin jidħol Alla. Mhux se nsemmi eżempju oħrajn, kulħadd għandu l-eżempju tiegħu. Imma dak il-ħin jidħol Alla u jgħidlek isma' anki jekk m'intix koerenti, jien koerenti, jien inħobbok kif int. L-ewwel qari. L-ewwel qari kull ma qalilna San Pawl, Alla ma jħarix lejn l-opri lejn x'nagħmel biex iħobbni le. Alla jħobbni sempliċement għax nemmen il-fidi kemm qawwija din. Kemm qawwija, aħna naħsbu li r-reliġjon il-fidi tikkonsisti f'li nagħmel xi ħaġa l-Alla mhux veru. Illum Ġesu fil-Vanġelu, illum San Pawl fl-ewwel qari qalilna illi lilna Alla jħobbna mhux għax għamilna xi ħaġa, imma sempliċement għax aħna. U l-fidi jgħid tikkonsisti f'li jien ikolli ħiel anke mill-bogħod li lili Alla jħobbni. Hawn tibda l-fidi. Lilek Alla jħobbok. Lilek Alla jaċċettak kif int. Inkoerenti kif int. Allura tgħid li mela nista' nagħmel kemm irridnu biet, nista' nagħmel ir-rejtjen, nista' nagħmel żomm bil-mod. Bil-mod. L-ewwel qabel kollox. Il-koerenza li titlobni li jien naraf li m'iniex koerenti. Li jien naraf li jien għall-bogħod mill-Vanġelu. U narafha mhux sempliċement moħħi, imma narafha b'qalbi. Inħossa. U jekk inħossa, ħatoħroġ talba minn ġo qalbi, minn ġo fija, x'talba se toħroġ minn ġo qalbi? Liema talba se toħroġ minn ġo qalbi? Mulej, inti taf bija, mulej jaħfirli, mulej jgħinni. Tpoġġini f'pożizzjoni ta' umiltà kbira, din il-verità li jien m'iniex koerenti. Tpoġġini f'pożizzjoni li jien noqgħod attent kif inħares lejn ħija, lejn oħti, lejn dak il-ġenitur, dak l-om, dik il-missier ta' tfal li għandi, kif niġġudika li tfal li għandi għax jien naf li m'iniex koerenti. Pratikament din is-salvazzjoni. Din is-salvazzjoni tatina ħafna serenità fil-qalb, tatina ħafna paċi fil-qalb. Din il-verità li jien inħossni imbiet mill-verità tal-Vanġelu. U minn hawn tibda l-edukazzjoni kattolika. Minn hawn tibda. L-edukazzjoni kattolika tibda mill-qalb ta' kull teacher, raġel u mara, ta' kull LSC, raġel u mara, ta' kull persuna li taħdem fl-iskola, ta' kull maid, raġel u mara, ta' kull technician, raġel u mara. Minn hemm tibda l-edukazzjoni. Minn hemm tibda l-formazzjoni kattolika. Mill-fatt li jien nara fil-verità tiegħi, ninduna tassew minn jien. U naraf ukoll li Alla li jħobbni kif jien. Kif jien. Jekk jien ma narafx il-verità tiegħi, l-inkoerenza tiegħi, jien ma nifhimx li Alla jħobbni b'xejn, imma nibqa' ngħix fl-illużjoni, it is a pure illusion, illi jekk hemm xi ftit tal-imħabba ta' Alla lija, dejn Alla jagħtili għax inħallas għalija għax jistħoqli. Mhux veru, gidba kbira. Gidba kbira.
aħna Alla jħobna qabel ma għamilna, qabel ma sirna. Aħseb wara qabel ma bdejna nagħmlu xi ħaġa. Allura Alla li ma jħobnejx għax nagħmel xi ħaġa. Għalih minn għalija. Alla li jħobni sempliċement għax jien b'xejn. U meta nifhimha dejn, allura noqgħod attent kif inġib ruħi. Ma nibqax nirraġuna u ngħid mela nista' nagħmel li rrid, le. Inti jekk taf li ommok tħobbok, tgħid mela ma jimpurtax għax inweġġaħħa, ma jimpurtax għax nonqosha, għax tħobb ma tgħidix. Għax ma tgħidix. Għax jekk int tħoss l-imħabba tagħha, int tħoss meta tonqosha, tweġġa' int meta tonqosha, tħoss li għandek tħobba, tweġġa' int meta tonqosha. Allura l-problema fejn hi tagħna l-edukaturi kattolċi, fejn qiegħda? Jien inħossha it boils down to this simple statement. L-edukazzjoni kattolika tibda mill-konvinzjoni li lili Alla jħobbni b'xejn. San Pawl, l-ewwel qari tal-lum. Lili Alla jħobbni fl-inkoerenza tiegħi, il-Vanġelu tal-lum. U din jimpurtani li ninħossni hekk. Aħna nagħmlu il-parti l-kbira ta' ħajjitna nippruvaw nixtru l-imħabba b'kull mod. B'kull mod. L-ewwel meta konna żgħar nixtruha mal-parents tagħna, mbagħad nixtruha mat-teachers tagħna, għax aħna hekk qabel ma aħna teachers u naħdmu fl-iskejjel konna aħna studenti. Imbagħad tipprova tixtriha mal-partner tiegħek, forsi wieħed ma jkunx biżżejjed lanqas tara kif tagħmel biex tixtriha mat-tieni u forsi mat-tielet wieħed, nippruvaw nixtru din l-imħabba. Għaliex għax maħniex ċerti, maħniex konvinti li aħna maħbubejn b'xejn minn xi ħadd li lilna qabel ma għamilna sempliċement ħabna. Hekk nixtieq li verament din il-laqgħa tagħna tal-lum tkun prova oħra min naħa ta' Alla kemm iħobbna. L-ewwel permezz tal-kelma turina l-verità tagħna, imissa wkoll permezz tal-Ewkaristija. Hu dan ġismi kowl, hu dan demmi ixruq. Jistħoq li jien l-isqof le ma jistħoqlix. Le ma jistħoqlix. Imma hawn toħroġ iktar qawwija l-imħabba b'xejn ta' Alla lija, ta' Alla għalik.